Mela, dal-weekend nixtieqkom tistaqsu mistoqsija waħda. Jiena x'nista' nagħmel aħjar. Daqshekk biss ħanistaqsikom. Mhux il-problema, pereżempju, illi ħaneħlu ma' xi biċċa ċikulata li nagħmluha ta' kultant. Però x'nista' nagħmel aħjar, jiena qed nirreferi għal x'nistgħu nagħmlu ta' kuljum. Illi forsi maħniex qed nagħmlu sew. Mela pereżempju, naf ħafna minnkom min jinkwieta illi jisma' jiena naf ta' xi ħassar li l-progress kollu li nagħmel, dik iċ-ċikulata li nieħu fil-għaxija, jew dik it-tazza mbik ta' kuljum. Jew pereżempju dik in-naqra qasel li nagħmel mal-kafe jew mat-teta filgħodu. Mhux il-każ. Normalment, il-problema li minħabba fiha qegħdin iktar imbaċċi milli nixtiequ u inqas it-townjati hija xi ħaġa li qed nagħmlu b'mod regolari li maħniex qed nagħmluha sew. Tajjeb, mela staqsu dik il-mistoqsija jiena ta' kuljum. X'nista' nagħmel aħjar illi forsi hija xi ħaġa daqsxejn kbira u xi ħaġa importanti. Biex intikom naqra idejat fost l-affarijiet illi ma nagħmlux sew ta' kuljum ikun hemm illi ma nixorbux biżejjed ilma, illi ma norqdux biżejjed, illi meta nagħmlu l-exercise ma ħossunix li qed nitħabtu biżejjed, maħniex nużaw ġisimna kollu, allura l-qalb ma tħabbax biżejjed, il-muscles tagħna ma jkunux ħadmu biżejjed, eċetera, eċetera. U żball ieħor komuni huwa illi pereżempju aħna intelfu l-irqat tagħna stess billi nagħmlu affarijiet qabel norqdu illi minħabba fihom indumu aktar ma nieħdu f'dik in-nasa. Mela minkejja li inti tkun fis-sodda 9 sigħat, 10 sigħat, 11 siegħa, forsi kemm tkun irqad fil-verità ikun inqas. U fost dawn l-affarijiet insemmu problemi bħal li nibqgħu nużaw il-mobile sal-aħħar sekonda qabel ma norqdu, li nibqgħu naraw it-television sal-aħħar sekonda qabel ma norqdu, illi forsi nagħmlu affarijiet li jistimulawna, forsi hemm min jgħid pereżempju naħobb nara l-films tal-biża' fil-għaxija jew films tal-gwerra. Inti jekk iktar ma tidħol fil-film, iktar ħadd tħossok parti minn dak il-film, allura iktar ħadd tkun diffiċli biex inti mbagħad tikkalma u torqod. Dawn huma affarijiet li forsi jinstema' żgħar, però jekk qed nagħmluhom ta' kuljum, iwa qed tifottuna biex nitkellmu bil-Malti straight milli naslu fejn nixtiequ. Għax daw il-affarijiet kollha li semmejna l-ilma, l-exercise, l-ikel u l-irqat huma fatturi kbar fejn tħol il-fett loss tagħkom. Mela, ħanerġa' nibda, ħanerġa' nispiċċa sorry. Kif bdejt? X'nista' nagħmel aħjar tajjeb minn dan il-weekend il-qudiem. Staqsu lilkom infuskom. Niltaqgħu.